il-ġranet inġabru fil-parroċċa tal-Birgu biex isellmu l-memorja ta' Emmanuel Mikallef, magħruf bħala DJ Lito. Ir-raġel li tilef ħajtu traġikament il-ħadd li għadda f'inċident ta' traffiku f'Bormla. Kien inċident li ħassat il-komunità tal-Birgu hekk kif ħajja ntemmet ħesrem u ħalliet toma morra fost ħafna, iżda li kellha l-poter taqqat il-mijiet li nġabru jsellmu lil Mikallef. Waqt il-funeral intqal kif għal-ħabta tas-6:30 tal-ħadd filgħaxija, Mikallef sellem lill-ommu u ammetta li dakinhar kien xi ftit nervuż u ta' dan skuża ruħu. Kwarta biswara Mikallef tilef ħajtu u ħalla vojt fost il-komunità mużikali f'Malta. DJ Lito kien magħruf bħala DJ tal-mużika rock f'Malta li ta' spiss kien jaqgħad il-komunità permezz tal-programmi tiegħu fuq ir-radju. Kien bniedem ta' qalb tajba u maħbub għas-sinċerità tiegħu li kien iħobb ikun vuċi għal dawk li m'għandhomx. Il-mużika kienet kollox għal Lito fejn kien iqatta sigħat sħaħ jipprepara l-programmi biex permezz tal-mużika jagħti servizz mill-aqwa lis-semmija tiegħu. Huwa kien jgħix il-mużika li tant kien iħobb u ta' dan ser jibqa' mfakkar u jgħix fil-ħbiberija li kattar mas-semmija tiegħu u anke dak viċin tiegħu tul is-snin dejjem permezz tal-mużika rock.